L-awtorità tal-ippjanar konfermat li kuntrarju għall-għajdut li beda jdur fil-medja soċjali fil-lim li għaddew, l-oli tal-bini fi triq Bormla Raħal ġdid se jibqa' ta' żewġ solari. F'istqarrija l-awtorità spjegat li f'Jannar li għadda l-Kummissjoni tal-Ippjanar tat mill-ġdid permess biex jiġu żviluppati 17 appartament b'kamra waħda f'Raħal ġdid. Fl-2007 fuq l-istess sit l-awtorità kienet tagħti il-permess għall-istess żvilupp propost ħlif biss għal ċint oli metru. Dan il-permess iġġedded fl-2016. L-awtorità tal-Ippjanar qalet li l-iżvilupp approvat imiss ma' żewġ toroq, triq Bormla u triq il-Qalb ta' Ġesu. Bejn iż-żewġ toroq hemm differenza ta' oli ta' madwar sular, għamlita ċara li l-massa tal-proġett approvat hija fukata fuq triq il-Qalb ta' Ġesu u mhux fuq triq Bormla kif qed jiġi rappurtat skorrettament. L-awtorità preċiżat li l-iżvilupp li jagħti fuq triq Bormla li hija karatterizzata minn djar ta' żewġ sulari u li taqa' fiż-żona ta' konservazzjoni urbana se jkun limitat għal sulari mdaħħal il ġewwa kif huwa permissibbli fiż-żoni ta' konservazzjoni urbani kollha. Fil-fatt il-pjanijiet approvati jinkludu żamma u restawr tal-faċċata eżistenti. L-awtorità qalet li l-biċċa kbira tal-appartamenti b'kamra waħda se jagħtu għal fuq triq il-Qalb ta' Ġesu li taqa' barra miż-żona ta' konservazzjoni urbana u li karatterizzata minn binjiet ta' oli differenti. L-awtorità spjegat li approvat l-iżvilupp għax is-sit jaqa' f'żona ta' prijorità għall-istudenti minħabba li huwa qrib l-Emkast.